Sowx ipparteċipaw ukoll f'din il-kompetizzjoni. Rej, Nsellimlek. intim dorri illi aħna il-preżentaturi meta nibdew nibdew għaddejjin, naħseb dejtajt, ok, hekk nagħmel. Ikun hemm bżonn. L-ewwel nett merħba kemm nieħu gost. Jiena qabel ma bdejt anki nipprova ngħidlu meta l-aħħar illi l-iktar li bqajt niftakar, meta l-aħħar li ltqajna, insomma meta nċili li rajtek, propju kienet il-ġimgħa li għaddiet, però għandna ħafna memorji rej li jmorru għalkemm jikxfu kemm għandna żmien, imma jmorru lura ħafna u ħafna snin. Jien qatt ma ninsaħ ikolli ngħidha di Grazzjella. Meta inti kont żort l-iskola tagħna tal-ħanda, jien kont għadni kemm seta' kelli xi 15-il sena. U kulħadd is-subin kollha nġabru ġid Grazzjella tar-previ, iż-żurna. Kif kulħadd ikollu dik ix-xi ħaġa u li meta tara l-persuna quddiemek tiftakar fiha. Xaraf nokli dak iż-żmien. Għax dak iż-żmien tal-80s xarna kien kollu kbir u nokli, issa iktar nippruvaw nittejmjaw, nippruvaw nagħmlu kollox fil-lix. Rej, inti issa sinonimu ġifieri mal-palk, tħobb ħafna ġifieri id-daħħaq ukoll ġifieri, però insomma, però tista' tilbes ħafna kpiebel, ġifieri kapaċi ġifieri meta inti titla' fuq il-palk tippreżenta lilek innifsek f'diversi modi. Però bħalissa qegħdin nitkellmu fuq din il-produzzjoni li qegħdin ittellaw kelma nota jekk ittini n-number one. Ma jistax inqos naħseb anke kif tisimgħu jekk ittini n-number one. Jekk ittuna n-number one. Mela hemm dik il-konnotazzjoni, però jekk ittini n-number one, no min bħalissa għadda kemm għaddejna elezzjoni ġenerali, żgur li kulħadd kienet iħabtilkom il-bib u jitlobkom in-number one. Kif bdiet l-idea wara din? U dik kienet l-ispirazzjoni, u din kienet is-sena iddominata mill-proċess. Kien hemm antiċipazzjoni għall-elezzjoni. Elettorali u dak kollu li ġib miegħu. Aħna diġà konna bdejna bil-kunċett fil-fatt is-sena li għaddiet, eżatt kif spiċċajna il-kunċerti tas-sena li għaddiet. Mela li dan huwa id-9 kunċert tagħna f'9 snin. Ovvjament ir-riħ kienet jonfoħ lejn dik in-naħa, huwa suġġett li huwa challenging naħseb il għaliex ċertament aħna meta bdejnieh konna qed naħsbu li isma' l-elezzjoni ma kienx ġejja f'Marzu, li kienet ġejja iżjed tard, allura isna il-ħsieb kien li konna se nkunu qabel l-elezzjoni. Ma kien ġejja f'Ġunju, iżda ġejja iktar tard. Għax Marzu jibdew jaħsbu ta' Marzu. Qed tifhem? Allura dik kienet sorpriża sabiħa anke għalina u daqsxejn ta' sfida anke għalina li filli konna qed nimxu lejn direzzjoni. Imma mbagħad tawkom l-attwalità, ġifieri sa ċertu punt. Plus. Bħalla l-conditioners il-ġodda li tifranka bihom. Il-kunċett naħseb il-kunċett tal-kunċerti tagħna dejjem kelma nota huwa wieħed sempliċi li jiena naħseb kemm Daniel Kauki, kemm Michael Spanjol bħala producers ta' dawn il-kunċerti ikolli nammetti li daqsxejn gburin b'din li qed nitkellmu fuq mużika Maltija, qed nitkellmu fuq letteratura Maltija. 3 snin ilu meta bdejna kif insemmu l-kelma letteratura kont ninduna anke koll intervista ma' xi ħadd bħalek. Bħal speċi dak li jkun jaqa' jgħidlek. Letteratura, speċi x'inhu ġej. Emmi jara naħseb diġà bdejna il-promo. Dan huwa proprju l-video li ħriġna bħala promozzjoni. Nixtieq li nisimgħu, x'taħseb nistgħu nisimgħu. Joseph Bling gravata blu. Jekk ittuna number 3. Salvu jfajjar kif ġiġi. Supermarket żjar kazini ġonna ħodor. Nini. Pajjiż mimli klandestini. Qalbna daqsix. Razzisti maħniex. Jekk ittuna number 4. Tajmin mirra tajmur ix-xogħol. Jekk ittuna number 5. Chris Cardona xin tal-life. Jekk ittuna number 6. Ta' enfenek il-pastizz. Ma sebħ tiri u sparar, referendum li sar, kaċċa keċċi l-irjus kbar,
Parlament burdell għaddel ta' Brussel. Jekk ittuna number 7. Issa mbagħad ngħidlek fl-11. Jekk ittuna number 8. Faka pulkox waħda qabbejt. Jekk ittuna number 9. Il-votanti imxebbajn. Iż-żonqol fil-LODZ kanħu ġdid kull jum praċet. Kanna blajna mill-gbarnet. Botti bużullotti jitla minn votti. Jekk ittuna number 10. Daqqa Defni, daqqa Glenn. Jekk ittuna ftit l-11. U pinsejtu 7. Jekk ittuna number 12. Dawk is-36,000. Patriotti bil-persun fiex faċjerħu xebbasjun. Il-kampanja l-ġottebu laqwa l-presidenza viva trasparenza. Jekk ittuna 13. L-elezzjoni għal-Marlin. Jekk ittuna 14. Ta' kazzola imxerqin. Jekk ittuna 15. Sarenu lajkla laqwa tim. Bil-vot għamlu l-izzik tridu. Pero Jekk ittuna 69. sira fottuwa bħall-oħra. Daku il-feeling Iġifieri ħanajlek jekk ma tkomx żgur li kull wieħed u waħda minna naħseb li sbaħ terapija fil-ħajja hija li nitqu. Iġifieri żgur li dan huwa naħseb l-ikbar element li qegħdin toffru permezz ta' dan il-kunċett. Dina dejjem hija xi ħaġa rikorrenti fil-kunċett. Ċertament hemm sfidi oħrajn u mhux jifqu hemmhekk biss, imma se jkun hemm diversi sorpriżi anka interattivi ġo teatru. Ġifieri noqgħod il-bot milli noqgħod il-qudiem. Le, mhux dak is-sens. Imma dan huwa l-ewwel kunċert li qed nagħmlu itwal għal l-aħħar 8 kunċerti kull darba. Qasir wis. U kunna nagħmluh. Kemm se jkun twil, ġifieri? U jibda fit-8 u nofs u jispiċċa fl-10 u nofs u hemm break ta' 20 minuta. Se jkun f'Pjazza Reali? Pjazza Teatru Real għal dejjem il-post huwa jippresta ruħu eċċezzjonalment għal dan it-tip ta' spettakli. U anke bħalissa open air, ġifieri. Dejjem ikun hemm l-arja, dejjem ikun hemm il-frisk. Is-sajf iktar nieħdu gost. Ekku. U tajdilna meta se jibdew ukoll. Mela le jibdew bħallum ġimgħa eżatt. Jiġifieri l-25, it-tlieta 25 bħallum ġimgħa, 26-27 għandna żewġ spettakli oħra fit-30 u l-31 ta' Lulju u mbagħad fl-ewwel it-tieni u t-tielet ta' Wissu. Da miftuħa għat-tfal ukoll jew għall-kbar? Miftuħ għat-tfal koll għall-familja kollha. Għall-familja kollha, mhux interessanti l-aħħar wieħed li għamilna is-sena li għaddiet ta' Wissu kien jismu għall-kbar biss. U t-telefonati li kellna nieħdu biex ninformaw li proprju kien tajjeb anke l-familja kollha u għat-tfal. Dan huwa mument li jiena żgur nqanossu ngħid li 10 snin ilu da ma kontx tagħmlu f'Teatru Malta li nieqafu naqra storja. Din l-istorja dejjem hija xogħol tal-bravissimu Michael Spanjol li huwa lettur fil-lingwa Maltija ġewwa l-Università ta' Malta u l-pina ta' Michael hija eċċezzjonali huwa dejjem unur tiegħi li naqra x-xogħol tiegħu barra li għandna awturi oħrajn. Flimkien mal-bravissimu Daniel Kauki u l-Big Band Brothers li Rejjina nawguralkom m'għandix dubju li se tkun ta' suċċess. Jiena għajjimt li l-kurzità ġifieri żgur se nkun hemmhekk u anki hija xi ħaġa sabiħa bħalissa il-belt qiegħda fl-aqwa tagħha ukoll, jiġifieri ġala darba tkunu hemmhekk il-ħinijiet huma sbieħ ukoll mit-8:30 sal-10:30 jkun għadu anki ħin adattat nawguralek u nixtieq ukoll nieħu Settuna n-number 1 ġifieri. Se nagħtukom il-number 1 iva, żgur jiġifieri ħadtu.
U nixtieq nieħu l-opportunità wkoll illum huwa it-18 ta' Lulju u propju il-lejla jiena infakkar illi anki Ivan Grek illum qed jitella wkoll il-kunċert tiegħu ġewwa il-Belt Valletta. Infakkarkom għal daw kollha illi jixtiequ jattendu għal dan il-kunċert, infakkarkom illi il-flus kollha li qegħdin jinġabru minn dan il-kunċert qed jmorru bris l-ALS. Ġifieri dawn huma ħafna uħud mill-ħafna attivitajiet li qegħdin ikollna matul iż-żmien sabiħ tas-sajf u jiena dejjem inħeġġeġ ilkom it-telespettaturi sabiex dejjem ukoll intom tagħtu l-appoġġ għal dawn l-attivitajiet. Grazzi Rej. Grazzi mill-qalb, grazzi. M'għandix dubju li se jkollkom is-suċċess illi tant jixirqilkom. Grazzi. Grazzi lilek. Jiena ħammur fuq in-naħa l-oħra tal-istudio